1973 il-Knisja f'Malta diġa kella elementi li esprimew femijiet differenti dwar il-kunġett ta' żwieġ li ma jinħalx u l-possibilità ta' divorzju. L-Isqof George Frendo li studja fl-Università San Tommaso Aquino f'Ruma għal 8 snin kien provinċjal tad-Dumnikani f'Malta bħall-Arċisqof preżenti Paolo Cremona u llum huwa l-Isqof Awżiljari fl-Albanija. Għal 11-il sena kien iservi fit-Tribunal Ekklesjastiku bħala l-uffiċjal tal-Knisja li jiddefendi r-rabta ta' żwieġ fis-smieħ ta' każijiet għall-annullament. Imma ftehzi li kiteb 38 sena ilu l-Isqof Frendo iqajjem dubju dwar il-validità ta' min jargumenta li l-Knisja qatt ma tista' taċċetta d-divorzju. Jispjega kif il-liġi naturali tajt li żwieġ m'għandux jinħall primarjament minħabba l-ġid ta' tfal u jistaqsi: it-komplija ta' familja mkissra mhijiex aktar ta' ħsara tfal? Xi drabi meta hemm il-ġid ta' tfal fin-nofs, żwieġ mill-ġdid tal-ġenitur li kun qed juhu ħsiebhom tista' tkun l-aqwa soluzzjoni. Isemmi eżempju ta' koppja, Jack u Jill, li għandhom żewġ tfal u li jażlu li jissaparaw wara 3 snin ta' żwieġ diffiċli. It-tfal ikollhom ħajja bla missier. L-Isqof Frendo jsaqsi: mhux aħjar l-omm u t-tfal li qed juhu ħsieb ma jkunux imċaħda mill-possibilità ta' t-tieni żwieġ? Min qed jibbenefika mill-fatt li l-omm ma tistax terġa' tiżżewweġ? Ir-risposta li jagħti hija li ħadd ma jibbenefika. Raġuni oħra għalfejn il-liġi naturali tajt li żwieġ m'għandux jinħall huwa t-tagħlim li dak li jorbot alla ma jħollux il-bniedem. L-Isqof George Frendo jgħid li jekk l-argument huwa validu dan ma jipplikax biss għad-divorzju imma anki għas-separazzjoni, imma għal xi raġuni ħadd ma jiddubi tad-dritt tal-Knisja li taċċetta separazzjonijiet. Fil-waqt li jirrakkonta kif il-Knisja tul is-snin aċċettat diversi każijiet ta' divorzju, jikkonkludi b'dawn il-kliem: ma nippretendix li b'din it-teżi solvejt il-kwistjoni delikata tad-divorzju. Imma dan l-istudju għandu jiservi biex jitfa' dawn fuq il-problemi li jeżistu, bit-tama li naslu f'sitwazzjoni sodisfaċenti għal kulħadd. Fl-1973 meta nkitbet din it-teżi, il-Knisja kienet aċċettat dawn il-ħsibijiet mingħajr wisq kontroversji.